B'investiment ta' kważi €900,000 ma' 300 sajjied xlukkajn se jibbenefikaw minn faċilitajiet aħjar f'Marsaxlokk. Dan grazzi għal proġett li wassal għall-estensjoni tal-moll f'Xatt is-Sajjieda. L-estensjoni tal-moll se toħloq spazju għal 5 bastimenti tas-sajt li se jkunu jistgħu jitrakkaw mal-moll u jħottu l-qabda tal-ħut tagħhom. F'inawgurazzjoni ta' din il-faċilità ġdida, is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt Rodri Galdes qal li l-Gvern huwa impenjat biex itejjeb l-infrastruttura disponibbli għas-Sajjieda. Prattikament għaddejjin diversi xogħlijiet mal-mollijiet biex insaħħu l-infrastruttura. Fosthom bħalissa għaddej xogħol tal-veċċa f'San Pawl il-Baħar li hemmhekk moll sofra ħsarat konsiderevoli matul is-snin u se tiġi rranġat anke fix-xhur li ġejjin. L-istess il-pixkerija intemm ix-xogħol tagħha u qegħdin niddiskutu fuq kif ħanaħdmu b'mod operazzjonali għalli ġej u nirrelokaw il-pixkerija l-ġdida. Mill-banda l-oħra l-istess sar moll ieħor ġdid fin-naħa tal-Imġarra Għawdex. Apparti dawn il-proġetti, il-Gvern se iwettaq numru ta' proġetti oħra b'fondi Ewropej. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg qal li Malta irnexxielha tikseb pakkett finanzjarju ta' €22 miljun għas-settur tas-sajt. Pereżempju breakwaters f'din iż-żona sabiex anke ovvjament il-kundizzjonijiet li fihom jaħdmu ikunu aħjar, hemm skemi wkoll għas-sajjieda anke min irid jiddiversifika u allura il-qabda tiegħu ikun jista' anke iwassala sal-mejda tal-ikel kif ukoll diversi inizjattivi oħrajn illi żgur bil-gwadan, bil-pakkett akbar illi għamilna ħankunu nistgħu ngħinu aktar din l-industrija.